Il-familja ta' Vince Muscat magħruf bħala il-Koħu u wieħed mill-akkużati li wettaq il-bomba li assassinat lil ġurnalista Daphne Caruana Galizia allegatament kienet offruta 1500 euro fix-xahar biex dan iżomm ħalqu magħluq u ma jkomplix jikxef aktar dettalji u ismijiet relatati mal-każ. F'ħidma konġunta, il-gazzetti Sunday Times of Malta u Malta Today irrapportaw kif il-Koħħu qal lill-Pulizija li żewġ membri ta' klikka kriminali Robert Agius u Jamie Vella kienu provdew l-apparat splussiv li eventwalment kien qiegħed mal-vettura ta' Daphne Caruana Galizia. Dan wara, skont Vince Muscat, li l-intenzjoni oriġinali kienet li l-ġurnalista tinqatel b'tir ta' rajfil minn barra id-dar tagħha. Kompla jispjega li l-intenzjoni tal-grupp kienet li t-tir fatali jisparaħ Alfred De Giorgio, iżda dan il-pjan kien falla wara li l-armi tan-nar provduti ma kienux tajbin, tant li waħda minnhom kienet imsadda sew. Fl-isqarrija tiegħu lill-Pulizija f'Jannar li għadda bit-tama li jingħata l-maħfra presidenzjali, il-Koħħu kompla jispjega li Agius u Vella urew li tliet akkużati kif jibnu l-bomba u anke l-messaġġ li kellhom jibgħatu b'SMS ħalli din tkun attivata. Għal ukoll li dawn spjegawlhom li l-bomba tisplodi bejn 15 u 30 sekonda mill-messaġġ mibgħut. Robert Agius u Jamie Vella kienu fost l-10 persuni arrestati f'Diċembru tal-2017 brabta mal-assassinju ta' Daphne Caruana Galizia. Iżda l-persuni kollha minn barra l-Koħħu u l-aħwa De Giorgio inħelsu ftit tal-jiem wara. Il-gazzetti għamlu kuntatt mal-avukat ta' Vince Muscat, Mark Sant, li konferma li Agius u Vella għamlu l-offerta lil familja tal-klient tiegħu lejn l-aħħar tas-sena li għaddiet. Madankollu skont l-avukat din l-offerta ġiet irrifjutata. Qal li f'Jannar li għadda il-Pulizija kienet informata b'dawn l-aħħar żviluppi, iżda l-uffiċjali tal-korp urew ftit li xejn interess fl-attentat li l-Koħħu ikun imsikket. Madankollu, sorsi qrib il-korp tal-Pulizija qalu li fl-aħħar xhur il-Pulizija użaw aktar ir-riżorsi tagħhom dwar il-każ biex jiskopru min kien il-moħħ wara l-assassinju. Dan minkejja li l-Europol intalbet tintervjeni bit-tama li eventwalment jinstab ukoll min għamel il-bomba. Sorsi tal-korp ikkonfermaw li jafu bl-allegat tixħim lill-familja ta' Vince Muscat. Madankollu irridu jinvestigaw aktar dawn l-allegazzjonijiet fil-waqt li qed jistennew li min għandu din l-informazzjoni saħansitra jirrepetiha taħt ġurament.